Dan il-fliexkun żgħar tal-ilma b'4 €. Ma mmurx nixtrih minn għandu, imma ħammur nixtrih minn fejn jiswa 3 darbit inqas. Kliem tal-Biki reġed bil-mechanisms jitfgħu il-problema taħt it-tapit. Turija ċara ta' kemm il-Gvern ma jafx se jaqbad jagħmel quddiem l-isfida tal-għoli tal-ħajja. Dawn huma biss uħud mill-pataflun reazzjonijiet tal-kliem il qalet fuq Super One il-Ministru Giulia Farrugia meta kkonfermat li l-Gvern m'għandu ebda soluzzjoni għaż-żieda fil-prezzijiet fejn indikat illi l-uniku tama għall-familji illi jmorru jixtru minn fejn huwa orħos. Dan il-fliexkun żgħar tal-ilma b'4 €. Ma mmurx nixtrih minn għandu, imma ħammur nixtrih minn fejn jiswa 3 darbit inqas. Dan il-kliem tal-Ministru Giulia Farrugia xejn ma niżel tajjeb man-nies u fuq il-medja soċjali kien hemm barax ta' kritika. Ħafna kummenti rrimarkaw li huwa impossibbli toqgħod iddur Malta kollha sabiex tara min ibih 3 darbit irħas u oħrajn saħansitra qalu li tista' ddur il-pajjiż kollu għax-xorta prezzijiet għoljin se ssib. Oħrajn għamlu referenza għal pagi li mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar, filwaqt li kien hemm ukoll referenza għal fatt illi l-anzjani żgur ma jistgħux joqogħdu jduru biex iqabblu l-prezzijiet. Din l-isfida tal-għoli tal-ħajja issa ilha aktar minn sena taffettwa lil familji u komplet tigrava fl-aħħar xhur. Fost il-prodotti li għolew hemm il-ħobs, iż-żejt, il-laħam, prodotti tal-ħalib, il-pastizzi, prodotti ta' iġieni personali u anke diversi mediċini illi wkoll għolew fil-prezz.